Editorial fit-Times dwar il-każ tas-sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenegadami nota kif dak li jagħmel Bernard Grech huwa biss dak magħruf bħala messa nxena walajn in-nies biss biex juri li l-Partit Nazzjonalista imexxi bl-standards. Hawnhekk l-editorjal tefa' dawl fuq id-double standards li jaħdem bihom il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għaliex filwaqt li Grech kien pront talab lil Enmeri Muscat Fenegadami biex twarrab minn sindku tan-Naxxar lil David Take baqa' jiddefendih sa lejlet u anke wara l ħarġet it-tieni storja li turi li issa b'kollox għandu maqrib il-miljun euro xi jħallas VAT wara li ma kienx ħallasom fuq medda twila ta' żmien. Fl-editorjal it-Times qalet li staqsiet lil Partit Nazzjonalista kif baqa' fuq il-każ tas-sindku tan-Naxxar bit-tweġiba tal-kelliem għall-Partit ta' Bernard Grech turi li l-kap se jġebbida anke jekk tal-impressjoni li l-ewwel trid taqtaħħa l-Kummissjoni Etika u d-Dixxiplina tal-Partit Nazzjonalista f'ġieħ is-sewwa. Fil-fatt intqal li mhux sew jingħaddu ċertu kummenti qabel bħalli kieku kollox maħdum u lest. U hawn l-editur tat-Times innota li Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista għamlu propju hekk u preġudikaw il-każ kif talbu għar-riżenja ta' Muscat Fenegadami. Lanqas sospensjoni ma ntalbet iżda riżenja f'temp ta' 24 siegħa, kiteb l-editur tat-Times. Għall-aġir ta' Grech li rrid ineħħi s-sindku tan-Naxxar Muscat Fenegadami kien sfidatu li mhux se twarrab u akkużatu b'lob politiku mhux ibbażat fuq il-fatti. Quddiem allegat konflitt ta' interess fuq proġett fin-Naxxar, is-sindku qalet lil Bernard Grech li qiegħed tkompli bil-ħidma tagħha skont il-mandat li tawa n-Naxxarin. One News kien żvela wkoll minn sorsi fid-Dar Ċentrali li l-kwistjoni tas-sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenegadami tmur ferm lil hemm il-vot f'bord tal-Awtorità tal-Ippjanar dwar l-imsemmi proġett. Fil-fatt kien hemm minuta tal-fazzjoni ta' Sami Busuttil li boċċiet lil Bernard Grech kap li orok idejh għal dak li għamel Grech ma' Muscat Fenegadami. Fost dawn kien hemm Claudette Buttigieg li tikkontesta d-distrett li inkludi n-Naxxar. Fil-fatt nies bħal msemmija kienu beżana li Muscat Fenegadami setet tikkunsidra l-elezzjoni ġenerali u din xi ħaġa li ma xtaqux, peress li fl-aħħar snin is-sindku deret iżżid il-popolarità man-Naxxarin. L-istess sorsi kienu qalu li nies mis-sezzjoni kunsilliera li appoġġjaw lil Muscat Fenegadami saħħu internament li kieku kellu jdur dawra madwaru u juża l-istess kejl li prova juża mas-sindku tan-Naxxar, Bernard Grech kienu kollu ħafna iktar riżenji xitlob. U propju ftit wara nfaqet il-bużieqa u derċar kif Bernard Grech jimxi bid-double standards skont kif jaqbillu. Għaliex lil David Take baqa' jaqbeż għalih dak li llum huwa deputat u kien fost l-ewlenin li ħadem kontra Adrian Delius fiduċjah biex imbagħad Take appoġġja lil Bernard Grech li tpoġġa kap tal-Partit Nazzjonalista.